Ħaġa waħda biss għandi xi ngħid, li mhux qed niblafja. Din hija tweġiba ta' Jeffrey Pulicino Orlando għall-akkuża ta' uffiċjal ogħla ħafna fil-Partit Nazzjonalista li llum ġie kkwotat mill-ġurnal The Times. Fil-ħarġa tal-ħamis dan il-ġurnal irrapporta lil dan l-uffiċjal jakkuża lil Pulicino Orlando li m'għandux provi biżżejjed biex jissostanzja l-akkużi tiegħu kontra Richard Kakija Caruana u għalhekk qed jipprova jiblafja. L-istess ġurnal irrapporta li fis-sigħat li għaddew Pulicino Orlando iltaqa' ma' Paolo Borg Olivier, Tonio Borg u Marta Sportelli biex jiddiskutu il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ser issir fit-12 ta' Lulju. Laqgħa li assenti minnha kien hemm il-Prim Ministru. Sa dan it-tant id-deputat Franco De Bono qal li l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista mhux talli ma kellux jikkundannah, anzi kellu jrih gratitudni. Ikkwotat mis-sit elettroniku timesofmalta.com De Bono qal li l-istejjer li ħerġin dwar l-immigrazzjoni, il-qrati u l-ħabs fost l-oħrajn jikkonfermaw kemm kellu raġun fil-punti li qajjem huwa matul l-aħħar xhur. Sa dan it-tant fi ktehib dwar il-mixja kostituzzjonali ta' pajjiżna li qed jitqassam l-itfal fil-fiera internazzjonali jispikka isem Richard Kakija Caruana li jintqal li kien huwa li mexxa grupp ta' nies biex 24 sena ilu inbidlet l-emblema ta' pajjiżna.